Il-jum ta' tlieta kien relattivament kwiet ċ-ċiklisti li qed jieħdu sehem fil-life cycle u daw wara d-diffikultajiet li sabu l-jum ta' qabel wara li tnejn iċ-ċiklisti ntilfu għax ma segwewx is-sinjali. Sa tnejn filgħaxija ċ-ċiklisti kienu laħqu qatfu mal-500 km, jiġifieri kwart tal-2000 km qabel jaslu Sarajevo. Vanessa McDonald fisem il-life cycle qalet li din hija avventura u mhux tellieqa. Hija qalet li l-parteċipanti qed jesperjenzaw pressjoni qawwija. Il-problema li peress li aħna għandna l-karozzi li joqogħdu wara fuq wara biex ineħħu s-signs u affarijiet hekk, u għandna wkoll il-backup cars u l-kċina li tlestilhom l-ikel u affarijiet hekk. Hekk ikollok il xi ħadd li jaqa' lura kuljum u ma tikollok problemi għax is-sistema tat-tim tinħall. Il-lejla l-parteċipanti jorqdu fil-belt Slovakka ta' Sintava qabel ma għada jitlu fit-tielet pajjiż minn seba' li jridu jgħaddu minnhom qabel jaslu Sarajevo. Bħalissa qegħdin Slovakkja u se norqdu post jismu Sintava u mat għada ninżlu nieħdu ftit mill-kantuniera tal-Ungarija qabel ma nitlu l-Awstrija. Il-Betfair Life Cycle qed issir biex jinġabru fondi għal Renal Unit tal-Isptar Mater Dei. Kull pazjent li juża Renal Unit fl-Isptar Mater Dei jiswa lill-Gvern mal-25,000 € kull sena.